Malta qed tibki żewġ vittmi oħra tal-COVID-19 dan kif fl-aħħar sigħat it-total ta' fatalitajiet b'kawża tal-imxija tela għal 157. Fl-ewwel każ raġel ta' 77 sena li kien ikkonfermat pożittiv għal COVID-19 fl-4 ta' Diċembru miet it-tnejn fl-Isptar Mater Dei. Fit-tieni każ mara ta' 89 sena li kienet ikkonfermata pożittiva għal COVID fis-7 ta' Diċembru mietet it-tlieta fl-Isptar Mater Dei. Intant fl-aħħar sigħat instabu 40 każ ġdid ta' COVID-19. Iżda aħbar pożittiva hi li kellna 144 persuna li fiequ minn dan il-virus. Il-total ta' każijiet attivi issu attak ta' 1905 bit-total ta' dawk li fiequ issa jitla għal 8641. Minn Marzu l-hawn b'kollox kellna kważi 11,000 każ bit-total ta' każijiet huwa dak ta' 10,916. Fatt interessanti li l-ammont ta' swab test li hemm irreġistrati fil-grafika ta' tlieta huma bin-nofs anqas meta mqabbla ma' dawk ta' tnejn. Mill-każijiet li tħabbru it-tnejn, 18 il-każ kienu minn qraba ta' familja ta' nies li kellhom il-virus, 17 il-każ minn fuq il-post tax-xogħol, 11 il-każ ta' nies li kellhom kuntatt dirett ma' nies bil-imxija. Dan ifisser li 93 minn total ta' 139 huma kollha każijiet sporadiċi. U hekk kif ninsabu ftit jiem biss il-bogħod mill-festi tal-miliet, festi li jaqdu l-ħbieb u l-familji Maltin u Għawċin, bosta esperti mediċi inkluż is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gawci qed jappellaw sabiex din is-sena nieħdu ħsieb aktar tagħna nfusna u lil ta' madwarna il-bogħod minn normalità li aħna imdorrijin għalija. Li rridu nibqgħu nieħdu ħsieb tagħna nfusna u dawk ta' madwarna, nibqgħu nużaw il-mezzi ta' prevenzjoni u l-mitigation measures. Nifhem li ġej żmien li mhuwiex daqshekk faċli li nqattaw miliet differenti minn miliedijiet li kellna fi żmien ta' qabel. Realtà differenti għal żmien ta' qabel qed jgħixu għas-sidien ta' diversi barijiet li wara li kellhom jalqu n-negozji tagħhom fil-festi lokali tul is-sajf b'kawża tal-imxija tat-tieni mewġa tal-pandemija, issa kellhom isakru l-bibien tagħhom anki tul il-festi tal-miliet.